It-tlieta filgħodu il-ġurnali vuċi waħda. Kundanna għal jutern li jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela li issa kellu jċedi għal pressjoni li sarritlu biex jissejjaħ inkjesta pubblika. Da min li sal-ġimgħa ta' qabel kien għadu qed jippersisti milli din isir għas kontu inkjesta maġisterjali kienet bizzejet kif sqar Abela nnifsu fil-konferenza ta' tnejn filgħaxija. Nibqa' konvint li il-metodu l-aktar indikat, l-aktar korret kien li inħallu L'inchiesta magisteriale è tenala per pubblicazioni. tal-proċess verbal. Ek għaddin emmel li għal proċedurali l-aktar indikata. Izzissa għal li ġilura mill break li ħafu u l-jott tiegħu għabela kien kostret il-li għamil Bit-Times of Malta tajt li l-Prim-Ministru kallu jibbaċi rasu pressjoni kbira li kellu fl-ħarjim u jaħtar inkjesta pubblika dwar il-traġedja taġan Paul Sofija. Robert Abela għal li kallu jibidde li deċiżjoni tiegħu minħabba ħabba d tal-maġistrat biċti konkludi l-inkjesta taħħa. Babela jallega li l-maġistrat tal sabiex biċtinata stenzjoni oħra ta' 30 ġurnata. Il-Molta Independent minna ħataħħa fakrit li għabela din il jutern propju 50 bis wara li deputati kolla tal-gvern total ta' 40 i votaw kontra il-mozzjoni li ressa il-Partit Nazjonalista biex jissir inkjesta publika. U għoddim il pressjoni li sarritlu mill-familja ta' Ġampol, mill-NGOs, unions, akademici, eks-esponenti tal-Partit Laburista u anke aktar minn 30.000 persona li firmaw il-petizzjoni, il-Prim-Ministru ma kellux tri oħra li fliķedi. Il-ġurnali nazzjoni rapporta kif dak li seħħ it-tnejn kien turija ċara tal-kollas ta' Roberta Bela fejn il-poplu reġa ħareġ rebbiħ u għalli kienem aqda nazzjonali favur is seħħa tal-familja ta' Ġampol Sofija biex isir ġustizja totali għal dak li seħħ li l-binom. Minna ħatijaw il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek insista li jessa ħatmandu mandu jkisser din l-aqda nazzjonali lanqas il-Prim-Ministru li f'dan il-moment delikat kien insensittiv u qabad u ħareġ fil-folla l-inġabre tal-velja. Intant, il-xandir nazjonali kif ikol One News kienu l-uniċi il-istunaw ma dak li rapportaw il-medja kollha f'pajizna. Il-One u l-PBS komplaw jimbuttaw il-retorika tal-Prim-ministru Robert Abela. E kif il-rapportax taħħon fl-ebdaħin ma semmew li l-inkjesta li ħata Robert Abela ija propju inkjesta publika. Għalubis li din setkun inkjesta immexxija mill-imħallef emeritu Joseph Zamit Mekin. U li l, -l tal-inkjesta se jkun mamul ikoll mill-Auditur ġenerali Charles De Guara u l-espert tekniku tal-Orti Mario Kassar.